Madeleine McCann tgħid minn ġo kamra f'Lukanda fil-Portugal. Tibda tfittxija intensiva l din it-tifla iżda tibqa' ma tinstabx. Hawnhekk huwa ir-restorant fejn il-familja McCann kienu qed jieklu waqt li t-tfal kienu reqdin. Please, please do not hurt her. Please don't scare her. Please tell us where to find her. Wara 49 sena flimkien, 9 titfal, 22 neputi u 25 tifel u tifla tan-neputijiet, koppja Ingliża ingħaqdu fis-sagrament ta' żwieġ. Kull meta Ted Toll staqsel lill-arusa tiegħu biex tiżżewġu dejjem qaltlu le. Immissa sitt xhur ilu tagħtu sorpriża meta qaltlu iva. Hi qaltlu għajdu u rrispondija about time. Awguri! Isiru l-elezzjonijiet fi Franza. Il-mexxej konservattiv Nicolas Sarkozy jirbaħ l-elezzjoni bi kważi 2/3 tal-voti. Sarkozy jirbaħ kontra ir-rivali soċjalista Ségolène Royal. Wara r-rebħa, il-President Franċiż Nicolas Sarkozy jiġi Malta. Dun George, muri fil-kappella tal-Bla tal-Bajda. Ħafna nies joħorġu minn djarhom sabiex jaraw il-ġisem ta' Dun George għall-ewwel darba. Skont stħarriġ tal-opinjoni pubblika li sar fir-Renju Unit, ħareġ ċar illi l-ammont ta' nisa illi jitilqu lill-partner tagħhom permezz ta' SMS huwa d-doppju ta' dak tal-irġiel. Ħareġ ukoll illi waħda minn kull 10 ma tgħaddix mingħajr text messages u l-istess għall-irġiel. Minuta waħda x'irċevejt message. 3000 siġra jitqaċtu bad vandalu fil-Mellieħa. Malta kollha tikkundanna dan l-att fil-waqt li 3for You tkompli taħdem bla qiegħda biex jitħawlu aktar siġar. F'Helsinki fil-Finlandja, Olivia Lewis tagħti performance mill-aqwa tal-kanzunetta tagħha Vertigo. Imma b'9 punt kbir, għall-ewwel darba Malta ma tikklassifikax fil-finali tal-Eurovision Song Contest. U għall-ewwel darba fl-istorja tat-Television Maltija, Xarabank ixandar programm live minn żewġ pajjiżi f'daqqa, live minn Helsinki u live minn Ħal-Qormi minn quddiem id-dar tan-nanna Olivia. Għandna lin-nanna Wenza. Nselmulek nan. Kif ħassejtek nan? Ħassejtni mferfra minn kwieta għalija. Tru nixtieq qiegħda ħdejja ħanafsek miegħi waħda jasib. Peppi aħna ninsabu live minn ġewwa Helsinki. Ħaterġa' tidħol għall-festival dal-boħra? Nikkonsidra ma ngħidx le. Mal-Maltin naħseb li ma rridux tikkonsidra. Ngħidulhom iva u mela, ngħidilhom iva. U mela Olivia żgura terġa' għall-festival. Fuq l-istazzjon BBC isiru auditions għal-programm Dance X. Emanuel Tabone jintgħażel mal-finalisti u jikseb suċċess kbir f'dan il-programm. Mara Ingliża tgħid illi irnexxilha twellet it-tarbija tagħha f'rekord mondjali ta' inqas minn 2 minuti. It-tarbija li weldet kienet b'saħħitha u n-nersis u t-tobba jinsabu imbeljin kif irnexxilha twellet daqshekk malajr. Il-mara tikkuntattja mill-ewwel lil Guinness Book of Records. F'Londra tiġi introdotta Petty Wang, l-ewwel wieħed disinjata proprjament għall-klip.
Jekk dan mhuwiex biżejjed, dawk il-klip li jħobbu jqablu riħa tax-xempu ma' dik tal-fwiħa Lynn Harris, il-persuna propju li ħolqot din il-fwiħa, ħolqot ukoll xempu biex jakkumpanja.